L-odwa tajba lilkom telespettaturi u issa ninsabu kol ħazabbar. Iżda edin fil-kazin fej edin hawnhekk Martin. Is-soċjetà fl-Armarka Marja Mater Grazzja. U għawirja għek stupenda, għawek meravigljuż il-xogħol li hawnhekk. Biex infenkom naqra, din hija wirja jisimha Pesaħ u xek. U Pesaħ xi ġifieri eżatt? Il-ritwal tal-ikla tal-lejt. Ritwal tal-ikla tal-lejt u jekk ikonna tiġi naqra hawnhekk ukoll Martin. Dan ix-xogħol li qegħdin naraw. Da biex huwa magħmul. Mela, kif qed taraw għandna daw ix-xeni magħmulin mill-ismit. Dan ix-xogħol jikkonsisti bil-kuċċarina. Da x-xogħol ġie maħdum minn wieħed Etienne Kallejja. Diversi plati għandna il-simboli ħadem wieħed Marko Fenek, għandna il-platti tal-silhouettes maħdumin minn Kewna Aquilina li tiġi tifla tal-preżent tal-soċjetà, kif ukoll għandna platt akbar tat-tisliba tal-Mario Aquilina. Ġifieri dawn huma kollha xogħlijiet li qegħdin naraw u kollha magħmulin bl-ismit u xejn. Dak jikkonsisti farina. Ġifieri, ma ismit x'inhuwa l-ewwel net? Ismit għal-forsi ma tantx jifhem u hekk. Ismit x'inhuwa bl-Ingliż pereżempju? Semolina. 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 Ġifieri daw l-istampi huma mqegħdin bis-semolina skont il-kulur. Skont inti l-ewwel rridu naraw it-tema. Jkollna laqat u mbagħad ngħidu naqblu f'dik it-tema kulħadd jagħmel xogħlu. Pereżempju xogħli huwa l-bordura tal-mejda tal-fażola. Plus għandi il-ħabiba tiegħi Ritjen Xwiereb li taħdem ix-xogħol tal-pinzetta li hija xogħol l-istess xogħol li nagħmel jien. Għax jiena x-xogħol tal-pinzetta wkoll għandi tal-bordura tal-fażola. Ħafna paċenzja. Ħafna. Di ħanejlek għandek tibda mill-nofsi Jannar sa t-tieni ġimgħa ta' Marzu. X'mbagħad tarġel għax ħanejlek. Ħansaqsik ħaġa anka forsi nimxu naqra biex anki nagħtu indikazzjoni ta' kemm hawn xogħlijiet hawnhekk. Dawn jiġifieri meta tkunu qegħdin tagħmluhom. Tiddisinjaw l-istampa l-ewwel u mbagħad tagħmlu s-semolina jew taħdmu hekk. Ara, jiena x-xogħol ta' l-ismit jkollhom l-istampa bad jimxu ma' l-istampa bil-kulur. U jiena xogħli tal-bordura li jkolli taħt is-semolina issa tkun sodda u mbagħad nibda npoġġi l-fażola waħda fejn l-oħra. Jekk imru lura l-2019 jiena kont waqqaft rekord nazzjonali, kont għamilt 24,066 fażola. Iva, kollha maħduma minni, kollha x'waħda. Mbagħad ieħor li waqqaf rekord il-President Mario Aquilina kien waqqaf l-akbar inkwatru bl-ismiet klorit. Kien waqfu fl-2014. Jiġifieri dawn anka biex jirnexxilkom tibnuhom u hekk l-istampi, ir-rappreżentazzjonijiet, ix-xogħlijiet artistiċi. Dak tiftehmu bejnietkom x'se tkunu ħadd tagħmlu xi. Pereżempju daw ix-xogħol tad-ixxena hija impetra minn Paolo Camilleri Cauchi. Ix-xeni. U mbagħad ikolkom il-materjal u tifirxu x'imkien fuq xi mejda. Le, dak kollha jiġu maħdumin id-dar. U mbagħad wara li jkunu tlesta kollox bej lejliet il-wirja nżlu kollox biex nippreparaw għal-mejda biex npoġġu l-affarijiet kollox. U biex ma ninsiex wkoll qed naraw il-platti tal-możajk. Dak maħdumin mill-Ġażmant Buħaġar. Mill-Ġażmant Buħaġar u għandna l-Evangelisti, daw l-erba' l-Evangelisti maħdumin minn Manuel Abela. L-Evangelisti minn huma ġifieri Mattew. Mattew dan Sajkla għandek ta' l-Eljon, l-Apostlu San Mattew. Għandek dawk U Luqa. San Luqa. U xek. Ejja. U Pesaħ.
anke jekk ikonna nagħtu deskrizzjoni hawnhekk għandkom inkwatri artistiċi maħduma bl-ismiti kolorit u xogħlijiet l-artisti huma Mario Aquilina Xek, Keona Aquilina, Marco Fenek, Etienne Kalleja u Manuela Bela u xogħol artistiku bir-Ross u Laġin minn Ritien Xwiereb u xogħol tal-mużajk maħdum minn Jesmin Buħaġar. U bordura tal-fazola u gwarnuċi maħduma bl-ismit minn Martin Buzutti dak inti. Inti għamilt il-borduri. Il-bordura siħa tal-mejda. Ġifiri biex tagħti wkoll dak l-effett artistiku. Ejma xeħ. Rrid ikollok dedikazzjoni għal daxxol għax ma jkollokx il-wird biex tagħmilha. No way. U xi kemm użajt hemmhekk fażola? Nara, jena kifek il-rekord li għamilta 24,066 fazola. Le, dak kienu ħadu il-ritratti bieċa fej, wahda fej l-oħra, un bat għadu joddu bil-bajru. Jgħidbu wahda. Kollox preċis. Ejja, mela. U anka forsi biex nagħtu indikazzjoni, din u xek. Din hija l-odda prinċipali tiegħek inti. Dik hija hawnhekk biex nagħtu idea. Għandi il-fażola irqiqa u żgħira li nitfaħħem hekk għandi dis-sowda, il-black turtle bean, il-black eyed bean u red kidney bean. Di. U hekk imbagħad toħloq dak l-effett. Li qegħdin naraw hawnhekk. Verament proset, verament ħadna pjaċiru kol nitkellmu magħkom. Nawguralkom ukoll li kolkom wirja mill-isba u anka li n-nies ukoll li jiġu ħażabara hekk qegħdin qrib il-Knisja u xek. Jagħmilha. Il-Knisja u U nħeġġeġ il kulħadd biex jattendi għall-wirja tagħna artistika kif qegħdin taraw. Għandna wkoll żewġ sikmamar, waħda tal-aħħar ċena u l-oħra tal-preparazzjoni tal-ikla. Nirringrazzjak Martin, verament ħadna pjaċir nitkellmu miegħek. Għadin fil-kantina tal-gazin biex ma ninsiex għax daħlek aktar fl-atmosfera biex għazilna dan l-ambjent. Tifhem. Ekku ambjent solenni, ambjent mill-isbaħ u ambjent ukoll li jixħet it-talent spettakolari li għandkom u l-paċenzja. Verament proset. Niltaqgħu iżjed tard u kol niskopru zjed xwirjiet dan huwa l-program TV u l-odwa tajba lilkom.